36 vot favur u 27 vot kontra fil-Parlament għaddiet il-liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis. Malta saret l-ewwel pajjiż fl-Ewropa b'liġi ta' dan it-tip bil-Ġermanja mistennija tgħaddi liġi simili dalwaqt. In-naħa tal-Gvern votat kollha kemm min favur din il-liġi li biha persuni li jkonsmaw il-kannabis għal skop personali u jinstab fuqhom sa 7 grammi ma ssirx prosekuzzjoni kontrihom. Il-liġi tħares ukoll li min jixtri l-kannabis jirrikorri għal swieq legali u żied il-ġlieda kontra traffikar ta' droga. Fuq din il-liġi l-oppożizzjoni għamlet żmien bl-appożizzjoni meta ħareġ l-abbozz, Bernard Grech rid il-mertu qal il-Gvern ikkupjalu l-liġi. Wara mbagħad kien kostret taqatta' biċċiet il-liġi għax dawk li poġġewh kap hekk ġaluh jagħmel. Wara l-approvazzjoni tal-liġi il-Prim Ministru Robert Abela kiteb fuq Twitter li b'din il-liġi mhux qed jiġi inkoraġġit l-użu tal-kannabis, iżda il-liġi tirrikonoxxi realtajiet fis-soċjetà u l-Gvern illeġisla b'mod responsabbli. Il-Ministru għall-Ugwaljanza Owen Bonnici sostna li din il-liġi tħares li min juża l-kannabis għal skop personali mhux kriminal. U bis-saħħa ta' din ir-riforma issa se nagħtu dinjità lil ħafna nies li kienu jiġu trattati bħala kriminali anke jekk mhumiex kriminali. Il-Ministru li kien ressaq il-liġi fil-Parlament saħaq fuq il-ħolqien ta' awtorità permezz ta' din il-liġi biex jiġi assigurat li l-ġlieda kontra traffikar ta' droga tibqa'. Il-pass li jmiss nassiguraw is-serjetà. Jiena rrid nappella għal dawk il-persuni li forsi huma ftit ċettiċi minn din il-liġi għalihom xi ħaġa ġdida, aħna rridu li jkun hawn serjetà. Aħna se neżiġu illi ħajkun hawn kontrolli fuq l-outlets biex ikun hemm serjetà li l-awtorità tingħata r-riżorsi meħtieġa sabiex nagħmlu differenza u nkunu ta' eżempju mhux biss għall-Maltin imma anke għall-barranin. Intant brabta mal-approvazzjoni tal-liġi li issa jonqosha biss il-firma tal-President ta' Malta, l-Aqda Relief wriet is-sodisfazzjon tagħha li għaddiet il-liġi u li l-Gvern żamm kelmtu biex jemenda liġijiet ħżiena u mexa l-politika iżjed umana. Relief innotat li l-liġi ġdida tħassar kull referenza fil-kondott tal-min inqabad possess mhux aggravat ta' kannabis għall-użu personali tiegħu. Filwaqt li l-liġi taħseb li n-nies jikkonsmaw il-kannabis jixtru minn sorsi legali. L-Aqda rremarkat li dawk li jixtru l-kannabis anke għal skop mediċinali kienu affaċċjati bi prezzijiet għoljin ħafna iżda l-liġi taħseb ukoll għad tkabbir sa 4 pjanti u dritt ta' assoċjazzjoni għall-użu tal-kannabis b'mod personali. Hija selmet lil dawk kollha li fl-aħħar snin weħlu anke l-ħabs u għaddew minn martirju għax jużaw il-kannabis għal skop personali. Mawa News barra l-Parlament, il-President ta' Relief Andrew Bonello sostna li Malta hi eżempju tajjeb għal pajjiżi oħra li jridu jilleġislaw favur l-użu responsabbli tal-kannabis. Huma affarijiet pożittivi mhux biss għall-Maltin, għall-ċittadini Maltin imma għall-Ewropa kollha għax huma wkoll qed jippruvaw jagħmlu l-istess ħaġa.